Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka appella tal-dibattitu mhux polarizzat dwar l-emendi fil-liġi dwar l-IVF. Il-President qalet li hija mħassba dwar id-dibattitu polarizzat li qed isir dwar l-emendi u qalet li dan ma jgħinx kostruttivament biex jiġu mifhuma b'mod holistiku l-implikazzjonijiet umani, soċjali, etiċi u mediċi. Il-President qalet li trattament tal-IVF huwa suġġett delikat li jeħtieġ li jkun diskuss f'ambjent seren li jibbilanċa l-qsim il-qalb li jiffaċċjaw koppji bla tfal ma' kwistjonijiet etiċi sensittivi li għandhom x'jaqsmu ma' drittijiet tal-embrjoni. Waqt li sostnit li lesta s-servi ta' medjatur, stiednet lil dawk kollha involuti għal dibattitu informat. Intant, fi stqarrija separata, il-Malta Infertility Network laqa l-bidliet li qed jipproponi l-Gvern għal-liġi tal-IVF. Fisser il-bidliet bħala sensittivi għal weġġat u l-bżonnijiet ta' koppji bl-infertilità. Tenna li din il-liġi ma tindirizzax il-problemi kollha għax il-problemi tal-infertilità huma diversi. Madankollu, in-netwerk sostna li dawn il-bidliet flimkien mal-mizzija Leave beħlas għal koppji li jkunu għaddejjin mill-IVF f'Malta jew barra minn xtutna huma miżuri li jgħinu koppji bl-infertilità. Waqt li nnota ħafna kliem li qed iweġġa' lil dawn il-koppji, appella biex tinżamm kawtela fuq dak li qed jingħad l-aktar fuq koppji, familji u tfal li ġew konċeputi permezz ta' trattamenti varji fosthom donazzjoni ta' gamiti jew embrijuni friżati.